Dan hu l-mument tagħna tal-Maltin u l-Awċin, il-mument li nagħtu nifs ġdid lil kulħadd, liż-żgħażagħ, lill-familji, lill-ħaddiema, lin-negozji, lill-anzjani, lilkom ilkoll biex flimkien niktbu kapitlu ġdid għal Malta u għal Għawdex. Ex-tqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg waqt attività li saret it-tnejn fil-għaxija fil-Belt Valletta fejn tkellmu wkoll il-kandidati tal-ewwel distrett. Elix Borg qal li meta Gvern Nazzjonalista jagħmel xi ħaġa u jagħmilha biħsieb din titgawda fit-tul għaliex il-Partit Nazzjonalista minn dejjem kellu viżjoni fit-tul għal pajjiżna. Elix Borg qal li huwa Partit Nazzjonalista fil-Gvern li verament se jagħmel is-saħħa priorità li jagħti il-mediċini tal-kanċer bxejn u li jinvesti f'niċeċ ekonomiċi ġodda u fakkar fil-proposti li jindirizzaw lill-anzjani. L-anzjani tagħna it-tabib tal-għażla tagħhom imur bxejn fid-dar tagħhom, imħallas mill-istat. Wedna oħra illi il-mediċini tal-anzjani imorru d-dar tagħhom biex ma jkollhomx għalfejn joħorġu mid-dar. Fejn hemm ċirkostanzi fejn in-nanniet jieħdu ħsieb in-neputijiet, dawn nagħtuhom grant ta' 2000 euro f'sena talli qed jgħinu lill-tfal tagħhom. Ma waqafniex hemm. Għaliex il-pensjonijiet tagħna nolluhom b'650 euro fis-sena. Commitment ċar mal-anzjani tagħna. F'messaġġ li wassal fil-Belt Valletta d-deputat Mario De Marco qal li l-Partit Nazzjonalista kien se jaħlu sabiex jagħti kontribut fil-perjodu meta Malta kienet tissieħeb fl-Unjoni Ewropea u issa qed ittemm din l-esperjenza mill-isbaħ. Intant l-attività kienet indirizzata mill-kandidati tal-ewwel distrett fejn il-kandidat Derin Karabot qal li l-Partit Nazzjonalista huwa ffukat fuq dak li se jkun taġi tal-poplu u ffukat fuq affarijiet li se jrendu. Il-kandidat Antonello Kuxkiri spjega li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien partit ta' valuri u għandu proposti li qed joqtu l-but ta' kulħadd. Il-kandidat James Ronellul qal li se jkompli jagħti servizz lill-poplu kollu fil-waqt li saħaq fuq l-importanza tal-proposta ta' Child Trust Fund li huwa fond dejjemi. Il-kandidata Paula Mifsud Bonnici qalet li gvern ġdid nazzjonalista se jara li mediċini jaslu fid-djar tal-anzjani u li dawn se jkollhom żieda ta' 650 euro kull sena fil-pensjoni. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista li huwa wkoll kandidat Elix Perici Kalaxxone fakkar li kull proposta hija studjata u kostit fl-interess tal-poplu dan apparti li jindirizzaw kull faxxa tas-soċjetà. Finalment il-kandidat Justin Xkembri sostna l-Partit Nazzjonalista għandu viżjoni fit-tul anke fl-edukazzjoni bżieda ta' 25% fl-istipendi kif ukoll stipendju ta' paga minima għal dawk li jitlu f'kors brabta mas-settur tas-saħħa.